Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis, ninsabu fit-tielet ħadd tal-Eid. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar dan Ġesu, għadu Ġesu jidher l-apostli, l-lum jidher u jitkellem ma' disċipli ta' Emmaus li kienu qalbhom maqtuwa, kienu daħlu f'ċertu delużjoni ta' dan Ġesu li kellu jkun dak li jsalvhom. Li tiġri anke lilna fil-ħajja tagħna u nabbandunaw u nitbedu minn Ġesu. Għalhekk bi preparazzjoni biex nifhmu aħjar din il-kelma ta' Alla u flimkien ngħixu l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla. Disa tal-lum ser tkun suffraġġju għal Robert Ferrante. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li jista' kollox, mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija imġedda tar-Ruħ biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġid bil-grazzja tal-adozzjoni hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien minn l-wiet. Dan nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lud bl-Ħenoli. Nies tal-Ludija u intom il-koll li tqogħdu f'Ġerusalemm. Kunu għafu dan u isimgħu sewwa x'ser ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li għamel bih fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel u intom neħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall l-irbit tal-mowt għaliex ma setax ikun li l-mowt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu, żammejt lil mulej dejjem qudiemi għaxu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela bil-għen arsini u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama għax int ma titlaqx fl-imwiet lir-ruħi, ma tħallix il-qaddis tiegħek jara tħassir. Int qarraftni triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David u miet u kien mitfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu qiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel
u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu marat ħassir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Allu llih bil-leminija tiegħu u rċieva mingħand il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwijat u sewbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ħarrisni o Alla x'fik innistken. Jienet lil mulej, inti Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żomm f'idejk xortija. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Imbierek lil mulej li tani l-fema. Imqar bil-lejl qalbi tal-limni. Inżomm lil mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ngħidu flimkien mulej Alleluja, Alleluja, Alleluja. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet għax int ma titlaqnix fl-imwiet u ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Int sallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm laxqa bħal dejjem flemintek. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares lejn l-uċuħ, jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emil ta' kull wieħed, għejxu fil-biża' iż-żmien tal-ħajja li qegħdin tgħaddu f'art barranija. Kunu għafu li intom kontu miftija mill-ħajja tagħkom fiera li ħadtu mingħand missirijietkom, mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma fid-da jew id-deb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temnu falla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja, hekk il-fidi tagħkom wkoll tagħma falla. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Mulej Ġesu, fissrinna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna intu tkellimna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. U ma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U għalilhom: x'intom tajdu bejnietkom intom u miexja? U ma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom ismu Kleofa wieġbu qallu: int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-Emil
u fil-kliem qudiem Alla, qudiem il-poplu kollu. Kif il-qasisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taħu f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannata għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Mbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, ma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija jbati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' bir-ruħu li kien ser jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġieluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. Waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda huwa għab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u l-sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmu. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kien għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju nitnatfu nabietna. Tielet ħadd tal-Eid u għadna bil-problema tal-fidi. Kull nhar ta' Ħadd nindunaw li kemm l-apostli, kemm id-dixxiepli l-iktar problema kbira kienet li jemmnu li Ġesu rixoxta. Illum mhux binqas, però llum hemm fattur ieħor. Il-fattur tad-delużjoni. Meta inti tpoġġi l-fidi tiegħek f'xi ħadd u jarrilek tmur żmerġ, jaqbdek dispjaċir u rabja. Mela l-ewwel toqsok il-fidi, imbagħad ikollok delużjoni u taqaf ċertu depressjoni li ma tibqax tara. Hekk ġralhom id-dixxiepli ta' Emmaus, ħalli nitilqu minn hawn. Aħna nafu San Ġwan San Luqa jsemmilna isem wieħed minnhom biss, Kleofa. L-ieħor ma nafux x'ismu. Issa llum nixtieq nagħmlu esperiment. Dak l-ieħor ħanejdu li huwa kull wieħed minna. Jiena llum mhux ħanitkellem ħafna fuq iż-żewġ dixxiepli ta' Emmaus, imma ħanitkellem aktar fuq l-attaġġjament u d-delikatezza ta' Ġesu. Mela, Ġesu l-ħadd li għadda smajna Ġesu x'qallhom mill-apostli. Anzi, Ġesu f'ħadd il-Eid x'qalla lil Marja ta' Magdala: murejt lil ħuti, murejt lil tiegħi jinżlu Ġerusalemm u niltaqa' magħhom hemmhekk. Mela Ġerusalemm kien fejn Ġesu ħal passjoni, miet u rxoxta. Għandna dawn iż-żewġ dixxiepli delużi wara 3 ijiem biss. Wara 3 ijiem jgħidilna l-Vanġelu. Issilu ġa 3 ijiem laqatluh, mietu, difnuh. Dawn kien ilhom 3 snin ma' Ġesu ta'. Storja ta' 3 snin ħarbtuha fi 3 ijiem. Kienu qed jitbedu mill-Knisja. Ġerusalemm kienet il-Knisja. Il-post fejn Ġesu qallhom ħanarakom Ġerusalemm. Delużi wara li semgħu anke li xi nisa qalulhom li sabu l-qabar vojt, illi imma marrux minn sħabna u ma sabu xejn minn dak li ilu ma rawx għax ma rawx. Donnhom tilfu l-fidi. Dak li tantu hekk li qasbaqu jemmnu li kien liben Alla. Ma smajġ qalulu illi kien profeta sejħulu.
Metu kemm il-darba qallhom li kien libenta profeta li kellna l-fiduċja kollha tagħna fih li hu dak li kellu jiġi. Kellna l-fiduċja fih li hu dak li kellu jiġi. Imma issa ġejlu 3 ijiem u qegħdin jitbedu, qed imorru lura lejn ħajjithom, il-villaġġ tagħhom. U jiena nimmaġina l dawn iż-żewġ għax il-Vanġelu jgħidilna kienu jiddiskutu, kienu kważi jargumentaw. U nimma il-Vanġelu ċar ħafna ta' Ġesu. Għamilek Ġesu nnifsu resa lejhom, immaġinaw tkun miexi ma' xi ħadd minn sħabek u tara xi ħadd ġej bil-mod jilħek jersaq jimxi miegħek, jibda jimxi fil-pass tiegħek u jidħol fil-konverzazzjoni. Tinsewx li hemm aħna ma' dan id-dixxiplu l-ħajja tagħna. Mija kemm il-darba nkunu delużi bl-affarijiet li jiġru lilna anke fil-Knisja. Ġifieri dan irridu nagħmluh anke ma' dawk li jitbedu mill-Knisja għax kultant ikollhom raġun. Id-delużjoni ġelintu aħna l-qassisin bl-atteġġjament tagħna. Ma niġġudikawx eżisħuti ta' li għandna nies huma rrabjati anke ma' Ġesu. U ma narajiex ħaġa ħażina li nirrabjaw ma' Ġesu. U rridu nifhmuhom Ġesu ma rrabjax, kull dera ma rrabjax mal-Apostli, b'delikatezza kbira jidħol ġo nofshom u jagħmilha tal-iblaħ. Dan sa taderilhom kollu dija kien jikkonvertihom f'5 minuti, għas 30 sekonda. Mija kemm hawn nies delużi, pereżempju, jiġu nies jgħidulek imma fader min għandu tarbija mi joħroġ pregnant jagħmel l-abort u jien nipprova dan fejn hu dan Alla. U jkollhom raġun. U dawn ir-ries iridu nimxu magħhom, mhux nikkundannawhom. Iridu nħobbuhom. Għax it-traqqat Alla ma nifhmuhomx aħna ta'. Jiġu ġenituri jgħidu li fader rabbajtu sew it-tifel u m'għadux imur knisja, ma jimpurtax. Mhix kwistjoni li nisfurzawhom, imma rridu nimxu magħhom għax Ġesu hekk għamel. Bil-paċenzja. Ġesu wkoll kien qed jitbiegħed minn Ġerusalemm għax kien iħobb. Kien lest li jitbiegħed minn Ġerusalemm il-post fejn irċieva l-mewt u l-qawmien biex jimxi ma' dawn iż-żewġ dixxiepli li kienu tilfu u ġew delużi. Li poġġew il-fidi tagħhom kollha fih u għax raw imut jistallab u jgħidilhom bil-ħlewwa fuq xiex qegħdin tiddiskutu. Mija kemm jgħidilna Ġesu, fuq xiex qed tinkwieta. U jagħmilha ta' birruħu ma jafx fuq xiex. U ma jħarsu li jgħidulhom jew ma tafx ġar int biss, il-barrani int biss li ma tafx. U hemm ħaġa oħra li ma għarfuhx lil Ġesu. U jien ngħid li Ġesu apposta fi fatt il-Vanġelu jgħidilna kellhom xi ħaġa jżommhom u ma setgħux jgħarfuh. Immaġinaw, u jien ngħidilkom għalfejn ma għarfuhx, nimmaġina u naħseb. Alla ħares ikolli jidħol Ġesu minn dak il-bib issa. Ejdu li minn minna kieku jidħol Ġesu l-xoxt ma jemminx. Jew jidher Ġesu fil-pjazzett tal-irħula tagħna. Jista' jagħmilha Ġesu. Imma ma Ġesu ma jridniex nemmnu għax rajna xi ħaġa speċjali. Ġesu jrid jgħinna nimxu biex it-twemmin jiġi minn ġol qalb tagħna. Jien nemmen għax inħobb. Nemmen għax nemmen li Ġesu jħobbni. Ġesu ma jridx influenzana, ma jridx jisfurzana dik il-kelma li nemmnu fih, imma jrid jgħinna li naslu li nifmu bliema mħabba ħabna. U għalihom jiżvogaw il-dawn id-dixxiepli temmaws u jferrew kemm hu diffiċli fil-ħajja tal-lum m'għandniex ħin nisemgħu lil ħadd. Kulħadd maġġel, anke lill-uliedna fil-familji tagħna, lill-marti, lill-żewġi. Ejdu li intom dawn l-aħħar 4 xhur biex ma ngħidx sena kemm qagħdtu bil-qiegħda mal-familja kollha kemm intom mingħajr television, mingħajr mobiles. Titkellmu ta' mhux waqt li kell titkellmu hekk. Ħalli ltaqgħu ngħidu kelma flimkien. Ejdu li meta kien l-aħħar. M'għandniex ħin għal xulxejn. Frattant Ġesu joqgħod jisma'. Imma mbagħad għamel dmiru wkoll. U beda jgħidilhom l-istorja tas-salvazzjoni. Mela l-ewwel li rridu nifhmu lil Alla bil-permezz tal-kelma. Qegħdin niċċelebraw f'din id-dijoċesi s-sena tal-kelma.
kemm naqraw għall-Bibja. Kemm naqraw affarijiet, jien taħlaw li talja, kemm naqra affarijiet fuq Facebook u fuq Instagram u fuq hekk u artikli. Jien l-aktar, ħanajdilkom, jien l-aktar meditazzjoni li nagħmel jew meta nipprepara l-pritka, l-ikbar meditazzjoni. Il-kelma talla dejjem insib xi ħaġa li tagħtini l-ħajja, li tbiddilli ħajti, illi ġali niġijaw u b'koraġġ nesprimi l-kelma talla. Għax hu li jimlina b'dik il-ħeġġa, imma l-kelma. U bil-kelma x'qallhom? Iwa ma tafux Mosea, iwa pop imperu tal-Eġizzjani ġej jiġri warajhom ħajoqtolhom. Mhux jien samt il-baħar, mhux jien il-Daniel x'intefew qalb liljun ħlistu, mhux jien x'intefew tliet żgħażagħ fin-nar jaqbad ħlisthom. Kemm intom moħħkom mhux issa ħasbu fil-ħajja tagħkom. Inti llum qiegħtaw, jien qiegħtaw, Father Vince qiegħtaw illum. Jien qiegħtaw xi noqgħod ħares lura, nara li ttalla f'ħajti. Dak mhumiex kombinazzjonijiet ta' kif int qajt ma' martek, mhix kombinazzjoni li għandek dak it-tifel u mhux l-ieħor. Alla mill-eternità fl-imħabba tiegħu waslek f'dan il-mument. Anki jekk int l-ikbar midneb, anki jekk qed tgħix fid-dnub il-mejjed, imma Alla miexi miegħek. Dawn kienu żewġ disċiepli, Ġesu ma qatx qal jien għandi mija Ġerusalem ħanoqgħod nara l-dat-tnejn li ma rifittixu. U punt ieħor ħalli ma ndewwimkomx ta' xaw xtejt ħafna. Xejn kien l-hawnhekk Ġesu ma kellux għalfejn jitbiet minn Ġerusalem. Ma ħareġ minn triqtu. Pretenda li miexi it-treq tagħhom, ma kienx it-treq tiegħu. X'ħin kienu waslu d-dar, ippretenda li ħajbqa' sejjer. Intu nnotawhom dawn l-affarijiet ta' kemm ma jisforzax ruħu fuqna Ġesu. Dik li qedtilkom il-ħadd li għadda li rkejjen fil-qlub tagħna kemm ma niftħuhomx għal Kristu. Dawn setgħu ma qalulux jidħol ta'. Ġesu ma kienx jidħol, Ġesu ma jisforzax l-imħabba tiegħu fuqna. Imma knejdu li jidħol anke fil-qalb tagħna li hija maħmuġa għax aħna maħniex perfetti permezz tal-kelma li hija l-qudiesa, il-kelma u l-Ewkaristija. X'kien għarfu il-Ġesu? Ġesu x'qallhom? Ara kemm ħaġa sabiħa ta' immaġinaw Ġesu jaqsam il-ħobs u jisparixxi. X'kien qed jgħidilhom Ġesu? Ma tkomx bżonn tarawni iktar fiżikament, jiena qiegħed fl-Ewkaristija. Millum il-qudiem li jissibuni fuq l-artal. Kemm sabiħa din, jisparixxi mu qudiem għajnejhom x'injaqsam il-ħobs fl-Ewkaristija. Għalhekk nemmnu li Ġesu qiegħed fl-Ewkaristija aħna. L-istess Ġesu li jgħix Ġerusalem. L-istess wieħed. Issa aħna wkoll fil-ħajja tagħna bħal dawn id-disċipli nqasmu biex inkissru l-ħadd ieħor, ġieli nqasmu biex inkissru l-ħadd ieħor aħna biex nagħmlu l-ħsara. Imma naqasmu biex nkunu ħobs għal ħadd ieħor, għal marti, għal żewġi, għal uliedi. Nimxi pass miegħu fid-diffikultà, f'dak li ma naċċettax fil-ħajja tiegħu, f'dak li ma naqbilx ma dak li qed jagħmel, imma nimxi miegħu bħalma għamel Ġesu. Imbagħad inħallu l-Ispirtu tAlla jaħdem. Dan hu d-dmir tagħna bħala saċerdoti, bħala nsara, bħala membri tal-familja. Nitolbu lil Ġesu tina din il-grazzja ta' hekk dal-Vanġelu kif kolkom ċans ġew aqraw naqra ta' hemm ħafna iktar xwieħed jgħid imma mhux ħandewwimkom. Nitolbu lil Ġesu jatina l-grazzja li aħna wkoll ma naqtawx qalbna li Ġesu mhux miexi magħna fil-ħajja kollha tagħna, miexi magħna anke jekk sejn it-triq il-ħażina, miexi magħna. Imma nħalluh ikellemna permezz tal-kelma, permezz tal-Ewkaristija u niftħu qalbna anke jekk fiha l-ħmiġ il-qalb tagħna, Alla jnaddafa. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Flimkien nqumu bil-wieqfa u hekk il-kol bħala insara nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien
Alla min Alla, dawn min dawn, Alla veru min Alla veru, imnissel u mux mamur, natura beħ sar kollox, nizel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum għamin belwiet skont il-kodba mqazza u tela is-sema jiet fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġib il-glorja. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej Ġesu huwa ħaj u għadu magħna fil-kelma tal-Iskrittura u fl-Ewkaristija biex jurina imħabtu ir-resqu tal-bit tagħna. Nitolbuk għall-Knisja biex fil-qsim tal-Ewkaristija, tal-ħobs tal-Ewkaristija tkompli tesperjenza il-preżenza ħajja ta' Kristu. Tolbu għal-mexxejja politiċi sabiex jaħdmu għal paċi dejjema fost il-popli kollha. Tolbu kollha għal dawk ħutna li qed iħossu fuqhom id-dlam tal-ħajja għal morda u dawk li jduru bihom biex isibu fil-kelma ta' Alla dawl u jġarbu lena tal-mulej. Nitolbu sabiex aktar żgħażagħ jilqgħu is-sejħa li jint mulej tagħmlilhom u jwieġbu b'ġenerożità. Tolbu għalina wkoll mifġburin hawn u għall-familji tagħna biex nikbru fl-għarfien tal-kelma ta' Alla u nissaħħu fil-fidi tagħna. Ħares mulej lejna u isma' talbna biex bħad disċipli ta' Emmaus jinfetħulna għajnejna u narfuk dejjem aktar bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerta tal-Knisja ferħana wagħtiha li tgawdi lejna ta' dejjem li jint tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissu ħajr il-mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar, issa bħala vittma dejjem ħajja, bla jeda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena, qawwiet tas-sema, ma' setat tal-anġli, jiġġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek u jgħidu: Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fil-għola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għola tas-smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int il-lajn ta' kull qudusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex miraj hibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħajl kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra ġorġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U meċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari l nitolbu għar-Roħ Robert Ferrante li għalih qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew bil-qalb kollha nitolbu dik it-talba li Ġesu talabna, nitolbu lil missierna li hu fis-smewiet u bil-qalb ngħidu: missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu
ħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib, zdaħlisna mid-deni. Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħinina tijak il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom islim, natikom islim tijek, la tħarriċ lejn dnubietna, zdaħaris lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għati jaslimu la dalin trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil xulxejn. Paċi ma. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu niswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu jarsna.
Ġesu li tinsab fil-qalb tagħna, għenna fid-deliżjonijiet tagħna, meta fil-ħajja tagħna nħossuna mitlufin, meta fil-ħajja tagħna ma nistgħux nifhmu. Għatina l-grazzja li nifhmu li inti qiegħed idejna miexi magħna, tismana, tiddiskuti magħna. Tina l-grazzja li nerġgħu lura lejn Ġerusalem pajjiżna mhux nitbiedu. Tina l-grazzja li nħobbuk u narfuk f'ħutna biex ngħinuhom u nimxu t-triq magħhom ukoll fejn ikun hemm bżonn. Glorja lil Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma għoġbok iġġeddu bil-missieri tal-ħajja ta' dejjem għatih ukoll jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi, appell għall-vuluntira fil-jiem tas-sajf li qed joqorbu u għalhekk qed infittxu persuni anke pensjonanti li jkun jistgħu jgħinu biex jinżamm id-dekor u s-silenzju fost il-pellegrini li jżuru s-santwarju. Il-ħinijiet huma mill-10 ta' filgħodu sa nofsinhar jew mis-sija sal-4. Wieħed biżżejjed jagħtina anke darba fil-ġimgħa u dan jista' jkun filgħodu jew wara nofsinhar. Minnu lest li jenna ikellem lir-rettur tas-Santwarju Dun Ġerard Biħaġar. Is-Santwarju ta' Pinu huwa d-dar ta' Omna Marija u għalhekk jew nuru l-apprezzament tagħna lil din omna billi nieħdu ħsieb din id-dar qaddisa. U t-tieni avviż għod jitgħaddem nħeġġu lil kull min hu f'saħħtu sabiex illum il-ħadd 23 ta' April imur jagħti d-demm li huwa tant bżonjuż. Il-ħinijiet ikunu mit-8 sassija fil-berġa tax-Xewkija. Dejjem ovvjament ħudu il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tajba.